Se tkunu terrorizzati għall-eternità. Hekk qal il-pastor ta' River of Love, Gordon John Manche, u għalli semma personalitajiet fosthom ġurnalisti u anke l-ċermen ta' dan l-istazzjon Jason McAuliffe. Manche għal dan wara diversi rapporti dwaru u dwar il-komunità tiegħu, hekk kif intqal li seta' kien hemm rabta bejn suspettat fil-qtil ta' Pauline Maria Demska, ebna l-Akwilina, u l-Knisja Evangelika River of Love. Waqt li kienet titkellem waqt laqgħa ta' talb ta' sija li saret l-erba' Manche għalhekk. Nifhem għaliex jagħmlu hekk. Għax jekk inti ma doqx imħabba Alla, ħadd tagħmel bħal missierek. U hemm żewġ missiriet fid-dinja. Jew Alla l-missier, jew id-demonju. Skont missierek taġixxi. Like father, like son. Manche spiċċa jgħidlek lin-nies fil-medja. Min qalbi ngħidilkom nitħassarkom. Għax intom ma doqtux l-imħabba, allura ma tantx nista' nistenda minn għandkom. I cannot expect much better. Imma jekk intom tridu ssalvaw, jekk inti ma trix tintefa' fl-abbissi tal-infern, u tista' tagħmel programm u toqgħod titmejjel bija li xi tbeżżawna bl-infern. Tħabbix rasek meta tmut m'intix ħadd tibża, ħadd tkun itterrorizzat tal-eternità.